F'Ħalaxa għaddej xogħol infrastrutturali biex jissaħħu s-servizzi tad-dawl, l-ilma u d-drenaġġ bilan li residenti ta' dan ir-raħal li llum jaqbżu is-6,000 ikollhom servizz aħjar. Lan tax-xogħlijiet li qegħdin isiru b'investiment ta' qrib iż-2,500,000 euro huwa li jkun hemm stabilità fil-provvista tal-elettriku u titjib fil-provvista tal-ilma tax-xorb u fis-sistema tad-drenaġġ. Fi żjara fil-lokalità, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-Gvern qiegħed jenfasizza li xogħlijiet tax-xorta jsiru b'kollaborazzjoni sħiħa bejn l-entitajiet u b'kooperazzjoni mal-kunsilli lokali biex jissodisfaw tassew l-ħtiġijiet tal-komunità waqt li jżommu l-inkonvenjent fl-anqas livell possibbli. Spjegat li hekk qiegħed jiġri f'Ħalaxa fejn l-Enemalta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qegħdin jaħdmu flimkien biex jgħaddu s-servizzi f'daqqa. Iż-żewġ entitajiet qegħdin jaħdmu flimkien biex hawnhekk ikollna infrastruttura moderna. Lura min-naħa tal-Enemalta għandek xogħol biex insaħħu l-infrastruttura tad-dawl u min-naħa tal-Water Services Corporation għandek xogħol għaddej biex ikollna infrastruttura moderna fejn jidħol l-ilma u drenaġġ. U dan il-mod huwa l-mod li ser inkomplu naħdmu bih anki fix-xhur u snin li ġejjin. Ix-xogħol tal-Enemalta f'Ħalaxa jinvolvi tisħiħ fis-sistema tad-distribuzzjoni bit-tqejjed ta' 6.4 km ta' cables ġodda taħt l-art. Dan huwa parti minn proġett USA fejn din is-sena se jitqiegħdu 60 km ta' cables ġodda f'21 lokalità. Din is-sena wkoll f'Ħalaxa l-Enemalta se tikkummissjona żewġ substations ġodda u se tkompli tagħti attenzjoni lin-netwerk tal-vultaġġ baxx. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tant waslet fl-aħħar fażijiet tax-xogħol f'Ħalaxa fejn it-titjib li qed isir fl-infrastruttura tad-drenaġġ u l-ilma tax-xorb huwa maħsub biex jissodisfa d-domanda attwali imma anke tal-ġejjieni. Is-Sindku ta' Ħalaxa Karl Boxall wera apprezzament għal dan l-investiment fil-lokalità.